L-aġir tal-Partit Laburista kif dan qed jabbuża mill-poteri li għandu kienet it-tema li spikkat waqt l-ewwel laqgħa tad-dialogu tal-Kumitat tal-Partit Nazzjonalista għan-naħa t'isfel ta' Malta li jittellet il-Birgu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil irrefera għal diversi każi li seħħew min-naħa tal-Ministeru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali ta' Manuel Mallija. Fosthom il-proċess ivvizzjat li bieħsaru l-interviews għal nies fis-servizzi segreti li hu iddefess fihom bil-preżenza tiegħu. La darba il-Ministru oġbu ikun preżenti għall-interviews tan-nies illi għandhom ikunu fis-servizzi ta' sikurtà, allura dawk l-interviews ġew ivvizzjati. Dawk l-interviews m'għandhomx jitqisu bħala validi. Dawk l-interviews għandhom jitħassru u għandhom jerġgħu isiru mill-ġdid. Irrefera wkoll għal każ fejn pulizija ġew użati biex jiservu l-ikel minflok jaqdu dmirijietom. Għatt inkwetanti li fi kliem Simon Busuttil jirredikola lill-pulizija. X'flok il-pulizija qiegħed flassa sabiex jipproteġġi is-sikurtà tiegħek, il-pulizija spiċċa il-girgenti, iservi ta' waiter għal delegazzjoni ta' barranin. Referenza oħra saret għall-artiklu ta' Times of Malta li żvela kif il-kap tal-uffiċċju ta' Manuel Mallija ta' ordni lil min kienet jagħmel xogħlu sew waqt il-kunċert Isle of MTV li jista' jarrestah. Għal dan kollu il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Partit Nazzjonalista se jkun it-tarka għan-nies. Matul dan id-dialogu fost oħrajn Simon Busuttil semma wkoll kif l-isfida tal-Partit Nazzjonalista se tkun biex jitnaqqas id-deficit ta' rappreżentanza ta' deputati nazzjonalisti f'isem ir-residenti tan-naħa t'isfel ta' Malta. Kien għalhekk li twaqqaf dan il-Kumitat għaliex il-Partit Nazzjonalista femm mill-ewwel ir-riżultat tal-elezzjoni ġenerali. Matul din il-laqa apparti li tkellmu diversi kelliema min-naħa t'isfel ta' Malta li l-kol ilmentaw fejn ħassew li kien hemm ċertu nuqqasijiet min-naħa tal-Partit Nazzjonalista, tkellmu wkoll il-viċi kapijiet Beppe Fenek Adami u Mario De Marco li spjegaw kif il-Partit Nazzjonalista ħal passi li hemm bżonn biex jimxi l quddiem b'sens ta' realiżmu. Tkellem ukoll Stephen Spiteri, iċ-ċermen ta' dan il-Kumitat, li semma kif il-Partit Nazzjonalista jrid jgħaddi l-messaġġ li għalkemm jinsab fil-minoranza lest li jaħdem biex jattira aktar nies lejh. Min-naħa tiegħu Anton Ġellel, kunsillier tal-Partit Nazzjonalista fil-Kunsill Lokali tal-Birgu, qal li Gvern Nazzjonalista kien neħħa l-istigma marbuta mal-Birgu u li permezz ta' dawn il-laqat il-Partit Nazzjonalista jkun iktar viċin ta' dawn il-lokalitajiet.